Il-familja ta' sit il-ġojellerija li spiċċa l-isptar jisselet għal ħajtu tinsab traumatizzata u rrabjata għal dak li seħħ. Hekk kitbet l-artikolista Josen Kassar fil-Malta Today brabta mal-hold-up li seħħ fiż-Żurrieq u li ħalla lil Joe Karabot fil-periklu tal-mewt. Kassar li hija ħabiba tal-familja Karabot kitbet li l-familja stess għastaf jekk il-vittma u ser nexxielu jirkupra minn din l-aggressjoni. Dan kif ir-raġel li għandu 67 sena għadu rikoverat fl-ITU. Il-hold-up seħħ fil-25 ta' Wissu li għadda u minn dakinhar 3 persuni fosthom mara Maltija tresqu l-qorti akkużati b'din is-serqa. Il-ħallelin wieġbu mhux ħatja tal-akkużi li qed isiru fil-konfront tagħhom. It-tlet akkużati huma il-Marokkin Zuri Adumi li għandu 27 sena u li jgħix taslima, Mohammed Anas Bolam, Marokkin ieħor li għandu 37 sena u li joqgħod ħażebbuġ, u Donna Borċi Berras li għandha 29 sena. Huma tresqu l-qorti fid-29 ta' Wissu u nżammu arrestati.